Qed ikompli jissaħħaħ l-appoġġ għall-idea ta' link permanenti bejn Malta u Għawdex, is-sabat ta' Dieta Tawċin ikomplu jesprimu l-pożizzjoni tagħhom dwar dan. Waqt il-programm NetLive, il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Għawċija tat-Turiżmu Joe Muscat qal li anke l-GTA taqbel mal-mina li taqqat li żewġ gżejjer bħala link permanenti. Il-GTA temmen li bħala gżira Għawdex trid tittejjeb il-konnessjonijiet tagħha filwaqt li tħares ukoll lejn l-isfidi futuri. U għalhekk li hu importanti li jinbena link li jifrex anke lejn destinazzjonijiet importanti bħalma huma l-ajruport internazzjonali u l-isptar Mater Dei fost l-oħrajn. Minnaħa tiegħu l-President tal-Assoċjazzjoni tal-ħaddiema Għawċin f'Malta, Sean Zammit, fakkar kif din l-għaqda kienet minn tal-ewwel li esprimiet ruħha favur l-introduzzjoni ta' sistema tal-metro li tgħaddim il-mina li għandha taqqat lill-Gżejjer. U staqsa jekk għadniex nifilħu naraw lil Għawdex mimlija karozzi f'każ ta' xi tmiem il-ġimgħa impenjattiv. Bekk l-użu tal-metro u mezzi pubbliċi oħrajn ikunu jistgħu jieħdu post uħud mill-vetturi privati. Sean Zammit qal li l-assoċjazzjoni qed tissuġġerixxi li l-ewwel fażi tal-proġett ikun jinkludi l-mina biex jingħaqdu l-Gżejjer. Imbagħad fit-tieni fażi jiżdiedu l-ferat lejn postijiet strateġiċi u appella li d-dokumenti ta' informazzjoni ikunu pubblikati biex il-poplu jżomm ruħu aġġornat.